Il-bomba li tpoġġiet fuq l-adba tal-ispettur tal-Pulizija Jeffrey Azzopardi sbieħ li ta' filgħodu x'aktarx kienet imqabda ma' mowbajl. Fil-fatt biċċiet ta' mowbajl kienu elevati minn fuq il-post. Żvelaw dan sorsi viċin l-investigazzjoni li kkonfermaw ukoll kif għall-Pulizija jistgħu jkunu kruċjali filmati tas-CCTV li fuqhom deru movimenti suspettużi. Fil-fatt f'dawn il-filmati jidher van tal-ewnċar li fil-ħin ta' qabel l-esplużjoni waqaf quddiem ir-residenza tal-ispettur. Min fuq wara tal-vettura ħarġet persuna mamda u f'idejha kellha xi ħaġa li deret tpoġġiha wara l-bieb tal-ispettur. Wara li din il-persuna daħlet lura fil-vamp ċertu ħeffa dan instaq u ftit wara seħħet l-esplużjoni. Splużjoni li eżet il-madwar ta' Via l-Blu Grotto. Iżda il-Pulizija melevaġ biss filmati minn qrib ir-residenza tal-ispettur Azzopardi. Għamlet dan ukoll minn bnadi oħra fl-akwati bilan li tistħareġ il-moviment tal-van u persuni oħra. L-ispettur Azzopardi illum huwa nkarigat mill-unit fih dan il-Pulizija li jieħu ħsieb fondi Ewropej. Fil-passat kien jaħdem fis-CID. L-investigazzjoni fil-fatt qiegħda tħares lejn każi li l-ispettur seta' kien qed jinvestiga fil-passat. Għalkemm teżisti t-teżi li hemm probabilità kbira li l-esplużjoni m'għandix x'taqsam ma' dan. Jidher li mill-ewwel indikazzjonijiet din m'għandha xejn x'taqsam mal-kwistjoni tal-leisure clothing li żviluppat dan l-aħħar u li brabta magħha kien hemm persuni interrogati. L-ispettur Azzopardi huwa missier ta' 3 ulied u din l-esplużjoni poġġiet f'periklu ħajtu u ħajjet il-qraba tiegħu. L-esplużjoni mhux biss ikkawżat ħsara fir-residenza tal-ispettur iżda anke tal-ġirien li anke huma inħasdu b'dak li seħħ tul il-jum ta' tlieta. Il-ħidma fir-residenza tal-ispettur komplit matul il-jum tal-Erbgħa.